Il-Prim Ministru Robert Abela nieda l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Int Malta. F'indirizz minn Forti Tinje, id-Dr. Abela ħabbar li l-Partit Laburista issa jkun l-ewwel partit politiku fil-pajjiż b'manifest elettorali li mhux biss se jkun costed imma se jkollu wkoll miegħu Wellbeing Index. Jiġifieri kejl ta' kemm il-Partit Laburista issa jtejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin bl-ideat li se jressaq il-qudiem. Il-Prim Ministru Abela spjega li dan l-indiċi se jkun wieħed minn 25 mira speċifika li l-Partit Laburista sa jintrabat magħhom għall-familji fil-pajjiż. Nista' nħabbar illejla li se nkunu l-ewwel partit politiku f'Malta li se jkollna manifest elettorali li mhux biss se jkun costed, imma li se jkollu wkoll miegħu Wellbeing Index. Stqar li dik ta' 30 ta' Mejju li ġej hija għażla li trid tassigura kompetenza, esperjenza, enerġija, entużjażmu u kredibilità fit-tmexxija tal-pajjiż quddiem dawk li sejjaħ l-aktar momenti ta' sfida quddiem it-taqlib internazzjonali kbir li jeżisti madwarna. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista jinsab lest biex jagħti ċertezza, isserħan il-moħħ u l-istabbiltà li hemm bżonn. Issejjaħlu bħala l-unika forza politika b'idejat ġodda biex jagħmel il-ħajja tal-familji u n-negozji tiegħu eħfef, isbaħ u aħjar. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista issa jippreżenta pjan għal 5 snin li ġejjin b'idejat ġodda, friski, ambizzjużi u realistiċi. Pjan li nnota issawwar u nbena madwar il-poplu. Il-Prim Ministru Abela qal li fis-sigħat li ġejjin issa jibda jaqsam mal-poplu l-ewwel proposti li qal se jkunu konkreti u li se jagħmlu differenza kbira. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista jrid jiggarantixxi l-futur tal-pajjiż imma wkoll se jkompli juri l-viżjoni li għandu għal Malta Għawdex biex pajjiżna jilħaq livelli ogħla. Temm jappella lil poplu biex jgħix dawn il-5 ġimgħat f'rispett sħiħ. Dr. Abela stqar li dan issa jurih ukoll mal-avversarji politiċi tiegħu.